Il-kappillan ta' Marsa Xlok Dun Luke Saguna ingħata il-ħelsien mill-arrest wara li komplit il-kumpilazzjoni tax-xhieda fil-konfront tiegħu. Waqt jiġi akkużat li froda madwar 500,000 euro li natawlu minn 150 parruċċan. Akkużi li qed jiġħad kategorikament. Fil-bidu tas-seduta d-difiża talbet ukoll li ċerti xhieda jinstemaw bil-magħluq. Din it-talba ma qabilx magħha l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali li qal il-prinċipju tal-ġustizzja m'għandux jillimita ir-rapportaġġ tal-ġurnalisti. Fejn minnhom Dun Saguna nstema' jgħid li ħajtu spiċċat. L-avukat tiegħu jagħmel referenza għal din l-istqarrija waqt li kien qed jispjega l-impatt li l-każ ħalla fuq il-qassis. Wara semet is-sottomissjonijiet kollha l-qorti preseduta minn Maġistrat Natasha Galea Xiberras. ċaħdet it-talba biex dan il-każ jinstema' fil-magħluq. ċaħdet ukoll it-talba biex ix-xhieda jagħtu t-testimonanzja tagħhom permezz ta' kollegamenti bil-video. Fil-qorti l-avukat Stefano Filletti li qed jirrappreżenta lil Kurja Arċivescovili bħala parti ċivile talab biex il-Kurja tidħol parti mill-kawża għax sfad vittma tal-allegati azzjonijiet. Il-difiża oġġezzjonat għal din it-talba li iżda intlaqet mill-qorti. Fuq il-pedadan tax-xhieda tela s-segretarju amministrattiv tal-Kurja, Michael Paceros, li spjega li Dun Saguna ilu kappillan ta' Marsa Xlok mill-2016 u qabel kien serva fil-parroċċi ta' Ħażabbar taż-Żejtun u tar-Rabat. Paceros xed ukoll li d-donazzjonijiet tal-quddies jitpoġġew fil-kont bankarju tal-parroċċa u mhux f'xi kont personali. Huwa żied jgħid li kappillan għandu permess li jagħmel sejħa għad-donazzjonijiet għal xi proġett, iżda dan irid ikollu l-permess tal-Arċisqof. Qal ukoll li hu mhux f'pożizzjoni li jgħid jekk Dun Saguna kellux xi proġetti mingħajr il-permess tal-Kurja. Ix-xut qal li fl-2016 Dun Saguna nata self ta' 10,000 euro biex ikun jista' jixtri karozza, ammont li kien ħallsu lura. Huwa żied jgħid li fl-2021 il-qassis ingħata wkoll self biex jixtri garaxx f'Raħal ġdid li ma self għadu qed jiġi mħallas. Fis-seduta tal-lum xedu wkoll rappreżentanti minn banek differenti fosthom l-APS, l-HSBC u l-Bank of Valletta li preżentaw fil-qorti dokumenti tal-kontijiet bankarji ta' Dun Saguna. Wara kien imiss li jieħdu l-ġurament tax-xhieda qatt ta' individwi ċivili. Diversi parruċċani xedu dwar id-donazzjonijiet li taw lil Dun Saguna biex jużawhom kif xtaq għax qalu jafdawh u għax kien jagħmel ħafna ġid. Uħud saħqu li taw il-flus lilu u mhux lill-parroċċa jew lill-Knisja. Fit-tmiem il-maratona ta' xhieda l-avukati difensuri talbu għal ħelsien mill-arrest. Talba li għalija oġġezzjonat il-prosekuzzjoni għax qalet li għad baqa' xhieda oħra xjitilgħu. Il-Maġistrat Natasha Galea Xiberras li qed tisma' il-provi laqgħet it-talba u ħelset il Dun Saguna mill-arrest b'diversi kundizzjonijiet fosthom depożitu ta' 20,000 euro u garanzija personali ta' 30,000 euro. Huwa obbligat joqgħod id-dar tal-ġenituri tiegħu u ma jistax jirsaq lejn Marsa Xlok.